irridu nirbħu il-qalb tan-nies għaliex aħna partit bil-qalb. Mhux tal-qalba, bil-qalb. Aħna ma naqtaw qalbna qatt. Never give up. Aħna għandna l-kuraġġ. Aħna ma nibżawx. Aħna lesti illi kull sfida niġġilduha u nelbuha. Imma dan nistgħu nagħmluh biss magħkom. Jekk m'intkomx ser issibu lil Partit Laburista magħkom, ser issibu lil Partit Nazzjonalista magħkom u għalikom. Jekk minnkom se ssibu Ken fil-Partit Laburista, se ssibu tarka mill-Partit Nazzjonalista. Dak li ngħidulhom lil ħaddiema tal-Ene Malta, kif ngħidu wkoll lil ħaddiema oħrajn. Ma jafux jistħu. Qabel l-elezzjoni l-Partit Laburista, wara l-billboards saru tal-gvern u issa jerġgħu jsiru tal-Partit Laburista, inħaltu flimkien b'mod ta' inċest. Bejniethom dawn kollox iħaltu flimkien u jħallas il-poplu mit-taxxi tiegħu. Imma l-ar ħaġa hi li dan huwa kollu illegali. Ħadd m'għandu jkun il-fuq mill-liġi, lanqas il-Partit Laburista, lanqas il-Gvern Laburista, lanqas il-Prim Ministru Joseph Muscat.